Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agencies Limited, Côte d'Or, Novi, La Naturelle, All-Italia, Valio, Intispa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Lessa l-programm ieħor l-aħħar żewġ programmi għalikom telespettaturi tal-programm What's Cooking for One jien fl-atmosfera tas-sajf. Infatti żewġ suġġetti llum li huma vera sajfin. Ħanibdew b'dawn il-cones tal-ġilat mimlin isfel b'dak il-hazelnut and chocolate spread għandna sprinkles fit-tarf u ċikkolata, nimlihom bil-ġilat u mbagħad niksuhom biċ-ċikkolata u ħafna ħelu imkisser. Dik hija l-ewwel riċetta u tieni riċetta sa nkunu din nagħmlu panko coated spiced chicken breasts. Dawn tista' tagħmilhom fuq il-barbecue jew ġol forn kif se nagħmel jien m'għandix barbecue fis-studio ġo taġin imbagħad ġol forn. U dawn se nservhom b'naqra coleslaw għandna l-ħass, il-kaboċċa ħamra, ħadra, mayonnaise, tadam, insomma naraw aktar tard. Jien bdejt minn hawnhekk għax din hija l-ewwel parti tar-riċetta, ħanibdew b'dawk il-cones. Mela jien hawnhekk għandi dawn il-cones tal-gallettini tajbin ħafna dawn. Issa li għamilt bdejt billi ksejt it-truffin hawnhekk biċ-ċokolata mdewba u naqra nuts u sprinkles u affarijiet. Mela ħanurikom xi rridu nagħmlu. Qabel nagħmlu sprinkles hawnhekk għandi iċ-chocolate and hazelnut spread. Tistgħu tużaw ukoll peanut butter. U lissa nagħmel ħanabbad dan u ħandeffes ftit fil-qiegħ. Ħalli meta tikdimha minn isfel hekk ara, issib dak is-spread u tkun vera yummy. Importanti li ma nkissrux il-cones, all right? Mela ndeffsu ftit minna misfel. Issa l-min qed jinduna jien kont qed nagħmel dieta l-aħħar 6 ġimgħat u kulħadd qed jgħidli kemm inqast. Vera nqast, tara imma xorta ħanikolhom dawn illum għax ili nistenna ġimgħa biex induhom. X'taħseb Aaron, U mela. Mela dawn diġà huma miksin biċ-ċikkolat. Il-proċess li sa nurikom minn hawn ftit minuti oħra. Mela qegħdin indeffsu jew chocolate spread, dan huwa chocolate and hazelnut, jew inkella nistgħu nużaw peanut butter. Tajjeb, dan nagħmlu hawn. Issa, jien hawnhekk dewwibt iċ-ċikkolata, hawnhekk għandi l-milk chocolate, tistgħu tużaw is-sku, l-abjad li tridu intkom. U dan huwa vera sempliċi. Mela, ħanġib żewġ bowls għax ma rridx inwaqqa sprinkles kull imkien. Ara, ma nafx kemm fadal li ħin sur direttur, hawnhekk għandna sprinkles, mela, sempliċi ara, naqbdu il-kown, inqattru żejjed, naqbdu dawn is-sprinkles hemm kuluri differenti, nistgħu nużaw sprinkles, nuts. Ma nafx hekk kienx pali, ma meta mmur nixtri ġelat, inħobb li l-kown tkun mhux ta' dawk il-wafers li rqa' imma minn dawn ishom gallettini. Tara kemm sempliċi u ovvjament dawn ħanitfgħuhom ġol friġġa u ġol freezer. Ħa nagħmlu oħra għandna ċikkolata bajda hawnhekk. U qegħdin jgħiduli wind up, mela ħanex ta' nagħmel, ħankompli dawn nara. Għandna nuts, għandna sprinkles koloriti, ġol freezer biex iċ-ċikkolata tibbis u jien niġi lura ftit minuti oħra biex nimlewhom. Jien rġajt ħriġ dawn minn ġol freezer kif għatilkom li rridu li il-ċikkolata tibbis. Għamilna nuts, sprinkles li rridu aħna. Hawnhekk għandi l-ġilat, illum għandi l-pistachio, għandi l-chocolate, għandi l-frowli, li se nagħmlu hekk ara. Għandi scoop. Ħannaqbad ftit minn dal-ġilat u ovvjament indeffes u nimlew il-cones. Sa l-idea huwa sempliċi. Naqbdu l-ġilat u ndeffsuh
fuq il-kown. U dawn jerġgħu jitlu ġol freezer, okay? Mela, il-ġilat tistgħu tużaw sikkina. Qed nipprova li ma nkissirx hawnhekk il-kown. Tefsu. U dawn jerġgħu jitlu ġol freezer biex jisiru sodi ħafna. Preferibilment mill-lum għal għada, għax dawn iktar tard sa niksuhom biċ-ċikkolata. Qegħdin taraw l-aħħar waħda? U importanti li ddefsu il-ġilat ġewwa u isfel. Issa tinsewx għandna dak iċ-chocolate and hazelnut spread isfel. U dawn għal ġol freezer. Ħankomplu it-tieni riċetta il-burgers bit-tiġieġ. Jien hawnhekk li għamilt kelli żewġ diri tiġieġ, slajsjajthom min-nofs, neħħejt il-filz u għamilthom għalihom, u li għamilt żewġ imarif Greek yogurts, sinna tewm u ftit żejt bżawr u mel, u ħallejthom jimmarinaw għal xi nofsija. Ħanamlu tip ta' panure ma' mingħajr il-bajt u tqiq dawk l-affarijiet normali. Di riċetta li nagħmilha ħafna żmien. Jien hawnhekk għandi panko breadcrumbs u li se nagħmlu ħanniksu dak it-tiġieġ bil-panko breadcrumbs. Mela li rrid nagħmel huwa dan. Ħanitfa' ftit żejt hawnhekk ġodda t-taġin, qed insaħħan it-taġin hawnhekk. Ħanagħmluhom shallow fried u mbagħad nispiċċhom ġol forn. Ovvjament dan huwa żmien ta' barbecues nkunu barra, so tistgħu tkomplu sajruhom minflok ġol forn u taġin fuq il-barbecue. Mela jien hawnhekk ħanżid onions, thyme, chili, paprika, cumin u garlic. Dawk huma kollha it-tomiet. Issek dawn sa sajrun fuq il-barbecue minflok ġottaġin u l-forn, once li nlestuhom mill-panura, irridu nagħmluhom naqra żejt fuqhom, okay? Ma nafx għalfejn batti ż-żejt, kont qed inħares lejkom u infixkt. Mela ħanerġgħu nibdew. Ma nafx hekk għaddix sew, imma ma jimpurtax. Iż-żejt għal-hemm ġottaġin. Mela dak huwa lest li rrittu għall-bżar u l-mel. Qed ikolli ħafna x'nagħmel bħalissa moħħi mhuwiex sew. Nispiċċa d-dar. L-ordnijiet tal-kejkijiet tagħkom. Ħafna affarijiet. Għamilt id-dieta. Mela. Taf kemm tlift? 9 kilos f'6 ġimgħat. Issa ara kemm hu sempliċi. Vera, vera. Hekk u hekk. U dawn se nitfahom ġol burgers. 1 għalhekk. Faċli ħafna. Temmen li jien qed nisma' is-sound technician u d-direttriċi minn hawn ġew, mela qed nismagħhom kemm jgħidu ma jifqux. Nisa huma, hux vera. Nisa huma ma teħlux kollha ta' għax hawn minnkom laqas jintnifsu. Hux vera Marija, laqas tisma' leħina. Satejn sħaħ. Imma dawk it-tnejn mhux vera. Tara kemm hu faċli. Issa dawn hekk it-taġin xu saħanx. Iva. Niċċajtaw bejnietna għax ma la jieħdu għalihom dawk. Iva smajtek. Għax alla volja bil-bib malu, xort qed nisimak. Waħda minnhom ma tħobbx il-ħaxix u xejn daħlet illum qalt li jaqgħu ħafna ħaxix donnu qed tagħmel illum ma tela le dak ġast l-insalata ħankunu qegħdin nagħmlu dawn iċ-chicken burgers u xejn wiċċa. Chicken burgers imma mhux kapuljat tat-tiġiġ kif qed nagħmilhom jien illum naqra differenti. Mela, ħanaraw hekk hux sħun biżejjed. Tajjeb. 1, 2, 3, jisom kibru dawn il-breasts,
Jurassic chicken breasts. Jurassic taf xi jfisser li jkunu kbar ħafna, pa' dinosaurs. Dik hija ċajta li konna nagħmlu ma' sħabna Aaron and Neil fuq il-programm ieħor Jurassic Chicken. Darba ġabuna naqra tiġiġ, naħseb kien fiha is-sider daqs din. Mela ħankompli nsajjar it-tiġiġ u niġu lura biex inkomplu. Jiena hawnhekk rixt dak it-tiġiġ minn ġol forn, ilu ġol forn xi 10 minuti, 7 minuti. Huwa rqiq ħafna. Mela issa nagħmlu huwa dan. Għandi l-mozzarella di bufala. Ħanaqbad il-mozzarella u nislajsja fuq it-tiġiġ. Għandi żewġ blalen hawnhekk. Nerġa' ndaħħalha ġol forn. Ovvjament irridu għad jirtab. Nerġa' ngħidilkom hekk għandkom il-barbecue, qegħdin tagħmlu l-barbecue, terġa' titfa' kollox fuq il-barbecue. Nafet ngħid l-istess affarijiet imma peress li huwa żmien tas-sajf. Kulħadd ikollu l-barbecue, mela dawn sejrin ġol forn. Li sa nagħmel ukoll għamilt il-wedges jien. Qabel bdejna l-programm tfajthom ġol forn. U dawn il-wedges kull ma rridu nagħmlu sempliċi samna il-patata wedges, kellna l-bżar u l-melx garlic granules, ftit rosemary, naqra żejt u dawk ġol forn għal xi nofsija. Mela ħanimsa hawnhekk għax fadlilna slaw. Is-slaw huwa tip ta' coleslaw għal din ir-riċetta. Nistgħu neħħu dawn. Mela jien diġà preparajt. Għandi ftit kaboċċa ħamra u ftit kaboċċa bajda, nofs bastla ħamra mqatta u kelli waħda karotta u ħakkejta. Issa ovvjament din il-kwantità li għandi qudiemi mhijiex biex nimlew 4 buns biss, hija kwantità kbira. Issa nagħmel għandi bżar u milk. Issa minflok sa noqgħod nagħmel xi tip ta' dressing partikolari, llum għandi il-garlic mayonnaise u ġast ħanitfa' dak u naqrasel. Imma soltu nistgħu nagħmlu tip ta' dressing bil-mustarda, bil-mayonnaise u affarijiet differenti. Hawnhekk għandi għasel saħħantu ftit ħalli jkun iktar artab. U hawnhekk għandna dan huwa vegan li qed nuża, m'hemmx għalfejn ikun vegan ovvjament għax qegħdin nużaw it-tiġiġ. Imma kien ġol-fridge u jiena mela ħanuża dan. Mela dan huwa il-mayonnaise, qisu glitter by Maref. Issa, kull ma rridu nagħmlu hekk, inħawdu kollox flimkien hawnhekk għas-slaw. Hawnhekk jien għandi tadam Malti miċċat, vera huwa tajjeb. Issa biex nagħmlu l-buns, nabdu dik it-tiġieġa bil-ġobon il-mozzarella di bufala maħlula. Nagħmlu il-bun, ftit minn dil-ħassa, il-coleslaw, ħanamlu biċċa minn dik it-tiġieġa bil-mozzarella, tadam, u nservu iktar tard b'dawk il-potato wedges. Ħanħawwad kollox u nkomplu biex nippreparaw u nlestu dawk il-ice cream cones. Mela ħriġna dawn minn ġol freezer u hawnhekk għandna ċikkolata u li rridu nagħmlu inbillu din ġo ċikkolata u malaj għandna ħafna ħelu differenti u nuts u waħluhom fuqha kif iċ-ċikkolata tkun għadha soft. Ovvjament peress li l-ġilatu huwa kiesaħ kollox jiffriża minn l-ewwel. Dik istorja ħanitfadina u nagħmlu oħra. Mela hawnhekk għandna l-ġilat. Għaw ħafna sħana ġo studio illum. Din tmur hawnhekk, ġo ċikkolata, inżejnu u dik hija lesta. Mela ħanilek sa nagħmlu jien hawnhekk ħanibda nisbarazza u nipprepara biex nagħlqu l-programm
bil-ħelu tal-lum u dawk il-burgers. U jina unek lesta li kom blikel tal-lum dan il-program huwa il-program qabel tal-aħħar vudi għanna biss flimkien il-ġimgħa d-dieħla u nagħlqu għas-sajf. Imma nerġgħu nkunu magħkom f'Ottubru għall-programm ieħor What's Cooking. Ir-riċetti tal-lum ħanibdew b'dawn iċ-chicken panko breaded buns. Mela hawnhekk għamilna dik it-tiġiġa bil-yogurt, it-tewm u ftit żejt marinajni għal ġin nofsija, għamilna dak il-panko breadcrumb, dawk is-spices u l-ħwawar. Mbagħad ġod taġin ġol forn jew hekk għandkom il-barbecue dar dritt fuq il-barbecue. Għamilna l-mozzarella di bufla fuqha sakemm tinħal. Mbagħad servejni hawnhekk bil-barbecue sauce, it-tiġiġa, slices ta' tadam, dak it-tadam ta' Malta, dak iċ-ċat, u għamilna dak is-slaw u fil-ġemp għamil dawk il-potato wedges bil-tewm u l-rosemary. Dik l-ewwel riċetta. It-tieni riċetta id-diżerta, hawnhekk għamilna dawk il-cones, għana xieħlew, dawn il-cones tal-ġilat, kellna il-chocolate and hazelnut spread fil-qiegħ, fil-ġemp, għamilna il-kistja fuq barra biċ-ċikolato, bis-sprinkles, nuts, etc. Ġol freezer, mbagħad spiċċajnihom hemmhekk dik ċikolata, ħelu u sprinkles u dak kollox li jgħid yummy. Aħna hawnhekk se nħallukom, aħna nerġgħu nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għall-programm ieħor tinsewx issibu riċetti fuq il-Facebook page What's Cooking with Manuel, kif ukoll il-website aceline.media. Jien nerġa' ningħaqad magħkom għall-programm ieħor il-ġimgħa d-dieħla għall-aħħar programm What's Cooking. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agencies Limited, Cot d'Or, Novi, La Naturelle, All-Italia, Valio, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.